Interess qawwi fil-programm tal-Aġenzija l-Informazzjoni u t-Teknoloġija Youstartit, programm li għandu fil-mira tiegħu startups li joħorġu bidejat innovattivi fil-qasam tat-teknoloġija. Kull sena jintażlu 5 kumpaniji li għaddu minn programm ta' taħriġ ta' 4 xhur u jingħataw għajnuna finanzjarja li tlaħħaq 22,000 euro, kif spjega l-manager tal-MITA Innovation Hub Alex Borch. It's a high pressure program, jiġifieri f'4 xhur dawn iridu jiżviluppaw prototype tal-idea tagħhom u jittestjawha fis-suq. Jiġifieri il-programm huwa it's a from idea to market. Is-Sur Borch stenna l-importanza li l-kumpaniji jaħdmu fuq business plan biex wara l-programm ta' taħriġ ikunu jistgħu jgħaddu għal fażi suċċessiva billi japplikaw għall-għajnuna finanzjarja jew xi skema tal-Malta Enterprise. Għat-tielet edizzjoni ta' dan il-programm applikaw 94 kumpanija. Rekord għall-programm Youstartit. Is-Sur Borch jispjega kif għall-ewwel darba iddaħħal ukoll l-element ta' talent barrani. Estendejna parti mill-kampanja marketing mhux ħafna ta' ġifieri barra minn Malta, ġifieri engagejna ma' numru ta' ambassadors jew influencers biex jagħtu jgħinuna biex jiġbdu jew jattiraw l-startups lejn Malta. Il-maġġoranza tal-applikanti 41 kienu Maltin, 13 kienu Eġizzjani, 8 Tuniżini, 8 oħra mill-Maċedonja, 6 Taljani u oħrajn minn pajjiżi bħal l-Alġerija, l-Iżrael, il-Kanada u l-Awstrija. Biex bidejat minn pajjiżi f'kull kontinent mistennija tissaħħaħ il-kwalità. Ewaltru tażel 5 ideat minn 20. Milli tażel 5 minn 94, ġifieri l-kwalità tal-ideat ħajimpruvjaw żguri. Is-Sur Borch sqar li ma stenniex dan ir-rispons u nota kif allura lan tal-MITA mhux biss qed jintlaħaq imma qed ikun issuperat. Nixtiequ li jkollna aktar kontenut teknoloġiku fl-ideat, ġifieri definitely ħannieh. Anzi, superajnieh naħseb jien. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri nnota l-impenn tal-Gvern biex ikompli jinvesti fis-settur tat-teknoloġija. Kif rajna minn din is-sena kien hemm żieda ta' 5 darbiet f'applikazzjonijiet ta' kumpaniji li jibdew bidejja innovattiva, però mbagħad eventwalment grazzi għall-għajnuna li nagħtu aħna bħala Gvern nkunu nistgħu niżviluppaw fi proġett ħafna ikbar. L-innovazzjoni hija nistgħu ngħidu l-fulcrum ta' kollu u nemmnu li fis-snin li ġejjin l-ekonomija diġitali ħadd tkun l-ekonomija prinċipali wkoll ta' pajjiżna.